Nsemmilkom Emmy Bezzina merħba minn Smash Communications għal edizzjoni ta' programm ieħor Il-Parlament tal-Poplu passoltu dirett miż-żagħżugħ Emerson Royal Villa. U naturalment infakkrukom kif jagħmlu uħud minnkom li tiktbulna fuq parlament.smash@gmail.com kull idea, kull kumment illi tibatulna huwa apprezzat, aħna nixtarru, nassorbu, ninnotaw, innizzlu dak li tajdulna mbagħad naġnuhom u naħmuhom flimkien biex bekk nibnu ideat għal temi differenti f'diversi edizzjonijiet tal-programm illi nagħmlu. Dal-aħħar, kif tafu, infetħet dar oħra jew kumpless ieħor fir-rigward ta' żgħażagħ jekk nistgħu ngħidulhom żgħażagħ bejn 13-il sena u s-16 il-sena illi jkunu waqgħu vittma jew għandhom il-problema jew l-kundizzjoni jew s-sitwazzjoni tad-droga. Jidher li l-istat u ejjun ieħor ta' fondi fl-Unjoni Ewropea li għenu biex tela dan il-kumpless u li jidher illi dal-kumpless se jieħu ħsiebu l-organizzazzjoni magħrufa bħala Caritas. Caritas li hija organizzazzjoni illi propju qiegħda hemm biex tassisti tajn tagħti parir tigwida lill-vittmi f'ċertu oqsma tal-kundizzjonijiet tal-ħajja, però huwa wkoll organizzazzjoni kummerċjali għax li biex titmexxa trid il-fondi, trid tħallas in-nies li jaħdmu magħha, il-konsulenti illi jgħinu lil dawn il-vittmi. U allura għall-inaugurazzjoni mar il-ħabib tagħna l-Arċisqof Charles Scicluna u mar ukoll il-Prim Ministru Robert Abela. U nifhem hekk imsejħin mistednin oħra. Huwa interessanti li propju dan il-kumpless għal nies żgħar fl-età, nerġa' nirrepeti, 13-il sena sa 16-il sena bi problemi ta' droga. Interessanti li ġiet inaugurata dar propju fi żmien meta il-Prim Ministru u l-ħabib tiegħi il-Ministru Owen Bonnici, anke Robert huwa ħabib tiegħi, u in-naħa tal-Gvern qegħdin jimbuttaw biex il-ħaxixa, il-kannabis, u vera kanna illi tidħol ġo fikom tiġi legalizzata bi kwantitajiet meqjusa. Jiġifieri ma jistax ikollok iktar minn erba xi tliet kull individu u ma tistax iġġor fuqek iktar minn 7 kili, 7 grammi ta' din il-droga, ta' din ix-xitla. Id-dettalji mhux importanti. Il-kunċett imma
huwa importanti. Mela qegħdin niftħu kumpless iffinanzjat mill-istat li jiġi fondi minn organizzazzjonijiet u istituzzjonijiet oħra internazzjonali. Ħa titmexxa minn fera abbinata mal-Knisja Kattolika, tant illi anka ċal xi kluna mar ħalli ibierek u joqogħdu jgħidu s-soltu. Taħdidiet ħafna minnu fil-vojt ta' kulħadd biex nassistu nies li jkunu waqgħu vittma ta' drogi waqt li l-istat qed jipprovdi lin-nies mezz ieħor kif jistgħu legalment jieħdu droga. Ipprovaw ifhmuni biex nifhmu lil min qed għawadna. Dak hu l-istat Malti. Ir-rappreżentanti tal-poplu jekk għandhom fundamentali biżejjed, mhu qed jagħmlu xejn biex jikkontrollaw il-problema immensa ta' droga f'pajjiżna. Xejn. Għandna l-liġijiet minn żmien għal żmien dawn il-liġijiet jiġu emendati, però ir-rappreżentanti tal-poplu u l-gvern għandu maġġoranza biżejjed li m'għandu jkun hemm ebda problema dwar dan, mhu qed jagħmel xejn biex irrażżan it-tifrix ta' dil-qirda ta' uliedna f'pajjiżna, id-droga. Id-droga mixejn ħlif daqqiet ta' stalletti sparar ta' armi fuq iż-żgħażagħ tagħna. Li f'momenti ta' djufija li jistgħu jkunu għaddejjin minnhom huma x'inhuma. Problemi fid-djar fejn jgħixu, abbandun mill-ġenituri jisibu lilhom infushom waħidhom, kumpanija ħażina, attendenza f'lokalitajiet tad-divertiment fejn jinfirxu u tiġi meħuda droga, l-awtoritajiet huma jagħmlu xejn il għaliex kif nafu fil-sinna il-ħuta minn rasa tinten mela aqta ras il-ħuta. U l-ut li tipprova teqret l-aqbuta eqret il-brimba. Imma r-rappreżentanti tal-poplu dan ma jridux jagħmluh u m'għandhomx intenzjoni li jagħmluh. L-ewwel qed għax jidher li uħut minnhom ukoll jieħdu droga. U jekk ikun hemm rappreżentant tal-poplu li juhu droga u huwa magħruf li juhu droga jew magħrufa, għandhom jitneħew mir-rappreżentanti tal-poplu. Laqas biss għandhom ikunu eligibli biex ikunu kandidati. It-tipi pereżempju huwa droga. Għalfejn ipejpu. Ipprovaw spjegaw li għalfejn wieħed ipejjeb. Mi qed tieħu xejn mit-tipib. Ħlif toħroġ flus, tarraq saħtek, tarraq saħħet ħadd ieħor, tnitten kull imkien u tajn biex l-ambjent ta' madwarek jiġi jimniġġes. Imma it-tfal jaraw u żgħażagħ jassorbu. U malli jkollhom l-inqas problema, jekk ikunu f'ambjent ta' familja, f'ambjent ta' ħbieb illi jpejpu, mbagħad tiġi t-tentazzjoni. U ejja m'hawnx il-papa, u ejja m'hawnx il-mama. Naturalment, jekk l-ommi u t-tul-missirijiet ta' dawn it-tfal ma jkunux huwa stess drogati u jpejpu s-sigaretti.
Imma fejn mhux il-każ, allura inti duqa l-ewwel attaparsi tuwilhom b'xejn. Imbagħad meta jsiru skjavi, skjavi tagħha, ikunu jridu l-flus biex jixtruha. Araw kemm hawn ġenituri li jgħidulek ma nafux se naqbdu nagħmlu bit-tifel tagħna jew bit-tifla tagħna. Tfali jkunu kibru. Kif tafu, anka mħabba droga kenna saħan sitra qtil. Ġenitur ikollu jispara fuq l-istess ibnu. Imħabba din it-teddida. Ċentezmu li ju ċentezmu ma jistax jitħalla fid-dar. Għax imorru da tfal, il-ġenituri forsi jkunu dajfa edin jikbru fleta jew morda b'kundizzjonijiet illi jiġu meta inti tibda tikber fil-ħajja u dawn it-tfal jagħmlulhom ħerba. Jieħdulhom l-affarijiet mid-dar biex jibjawhom. Imbasta jissodisfaw din il-kilba għal din mostru tad-droga. Imma ir-rappreżentanti tal-poplu, ir-rappreżentanti tal-Knisja, l-iskejjel ma jedukawx kontra dan il-vizzju. Ara kieku it-tfal sakemm sa minn mindu jkunu xkejkrin. Meta jaraw il xi ħadd tipejjeb, jgħidulhom tfal, tagħmlux bħal dak, dak qed jiekol il-ħarra. Dak qed jixrob il-bewl. Ja! Jgħidu tfal. Id-droga iħara. Id-droga ikoko. Alkohol esaġerat u bewl. Pipi. Biktar pulit. Ara kieku tfal minn mindu jkunu żgħar. Inkellmuhom dan il-mod. It-tfal tagħna jiklu il-koko tagħhom, jiklu l-koko ta' xi ħadd ieħor, jixorbu l-awrina ta' xi ħadd ieħor, le. Għax jidraw miċ-ċokot. Ja! Imma droga inħalluha jieħduha. U meta jkun tartwis, imbagħad attaparsi, immorru nitkellmu kif irridu. Inħarsu żgħażagħ biex ma jieħdux id-drogi, nagħmluhom ħajjithom inferm bil-ftuħ ta' dawn il-kumplessi u mbagħad korsijiet kontra korsijiet u psikjatra u tobba u nersijiet li kollha qed jitħallsu. Minn fondi li jista' jkunu pubbliċi, mbagħad jiġu attaparsi l-mexxejja, irridu naraw x'se nagħmlu biex dawn iż-żgħażagħ jiġu. Ikkontrollati ħalli ma jieħdux id-drogi. Mbagħad l-istess stat jgħidilna imma waħda mis-soluzzjoni se tkun illi biex ma jaqgħux vittma tal-kokaina, tal-eroina, tad-drogi sintetiċi u ta' dil kwantità tad-droga li Malta u Għawdex huma infestati bihom. Tant infestati illi l-mafja fis-qallija wieħed mill-gruppi tal-mafja fis-qalija. Tant raw li hawn l-axkezza fil-pajjiż illi qed jużaw lill-Malta bħala triq tan-nofs biex jibatu droga Malta ħalli tkun tista' tiġi diffuża mhux biss fis-suq lokali li huwa wieħed żgħir relattivament imma anka fil-partijiet tal-Afrika. U l-awtoritajiet ma jibdlux il-liġi. Anzi sirna illi jekk is-servizzi sigriti li għandna li huma meħtieġa għas-sigurtà ta' pajjiżna. Jibdew jissuspettaw li jista' jkun hemm xi grupp
anka lokali li qed imexxi droga. U allura imorru jġibu l-permessi meħtieġa biex ikunu jistgħu pereżempju jissemmaw diskursati fuq iċ-ċellulari, fuq it-telefons, fuq mezzi oħra ta' komunikazzjoni. U kellna każijiet fejn isinqabdu permezz ta' dan is-sorveljanza, permezz ta' smieħ fuq dawn it-telefonati u nstabu ħatja u nbagħtu l-ħabs ara l-farsa ta' tal-pajjiż. L-istess nies li jkunu mexxew id-droga, it-traffikaw id-droga. Erdu l-ħajjiet ta' nies, inġibuhom fi stat li jiddependu mid-droga. Kif ħafna mill-poplu ma joqgħodx mingħajr biċċa pesis u ta' sigarett. Dawn imbagħad jgħidu oj, aħna għandna l-Kostituzzjoni ta' Malta, aħna għandna l-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet u libertajiet tal-bniedem u naturalment mill-flus li jkunu rredaw minn dawn il-vitmi boloħ ta' droga. U mill-ġenituri jew nies illi mingħajr ma jridu ikunu finanzjaw lill-istess uliedhom biex jixtru droga inkella se jmorru jisirqu dawn u l-affari jsir iktar tal-ħsieb, ta' inkwiet, ta' rati, ta' possibilità ta' priġonerija, inkarċerment fil-faċilitajiet korrettivi ta' kordin. Allura x'iġi? Jiġu daw il-qorti bil-mijiet ta' eluf li jkunu rredaw, li jkunu serqu, u bil-wiċċ tos kollu jiftħu kawża kostituzzjonali kontra l-Istat Malti, kontra s-servizzi segreti, kontra n-nies li qegħdin hemm biex suppost jipproteġu ċ-ċittadin biex id-droga ma tinferix, tal-drittijiet fundamentali tagħhom inkissru. Ara x'żebel għandna. X'żebel. Nużaw il-liġijiet biex għal-reati kriminali li nkunu għamilna għax l-autoritajiet fil-parlament edin bil-qeda ibossu fuq is-siġġijiet u ma jagħmlux liġijiet kif suppost. Dawna qed jitolbu d-drittijiet tagħhom quddiem il-qrati. U jekk il-qrati jsibu li għandhom raġun, ħaj immultaw lill-istat biex jħallasom kumpens tal-li daw ġew is-sorveljati, issemmawlhom waqt li qed jagħmlu reati kriminali kontra uliedna, kontra ż-żagħżagħ tagħna, kontra s-soċjetà Maltija, kontra Malta u għawdex. Nirriflettu, naħsbu fuq iċ-ċuċati illi nagħmlu f'dan il-pajjiż. Il-maġġor parti tan-nies u niġu nitnejku jekk humiex laburisti jew nazzjonalisti jew newtrali, x'jipportana il-maġġoranza tan-nies ma jridux illi il-kannabis tiġi legalizzata, pereżempju. U għandna l-Prim Ministru nerġa' ngħid u minn qalba ngħid il-ħabib tiegħi joħroġ isma. Jekk din nagħmluha legali, ħadkun mezz biex nikkontrollaw iktar it-tifrix tad-drogi. Nibdew bil-kannabis, mela allura mbagħad nillegalizzaw il-kokaina, nillegalizzaw l-eroina, nillegalizzaw id-drogi sintetiċi. Ħalli kollox ikun fuq is-soq. U tistgħu tixtru drogi u teħdu drogi kemm tridu. Ara ma doffi. Imma min jiġi b'dal-ħsibiet? B'min qed titmejlu? Tistgħu titmejlu persuna. Tistgħu titmejlu b'grupp ta' persuni. Imma ma tistax titmejlu b'kulħadd il-ħin kollu. Ma jridu wiex il-maġġoranza ta' nisseri
illi tiġi legalizzata il-cannabis. Tkellem l-arċis of ċarxi kluna, mhux biss fomeliji fil-konkatedral ta' San Juan, imma diversi postijiet pubbliċi. Biex l-istat jirrifletti qabel jilleġiżla fuq mossa bħal din. Għax il-legalizzazzjoni tal-kannabis ħad tiġi f'ġenerazzjonijiet oħra li ġejjin ishom is-sigaretti tal-lum. Irridu nippruvaw naqirdu t-tibbib tas-sigaretti. Mhux issa rridu nżidu droga, kannabis, imma tiddu tifhmu x'ikun għaddej wara l-kwinti. Għax dam inni jaf kemm se jkun hawn nies illi għandhom eliqi pereżempju imqabbla ant il-bidwi. Kif jiġri f'pastijiet bħal Pakistan, l-Afganistan. Medet ta' art sħaħ ikbar minn Malta. Flok ikabru l-patata, l-kabocċi, il-pastart, il-tadam, il-ħass. Frottijiet biex ikunu jistaw jiklu minnu n-nies. Dawn il-medet ta' art jinżeraw biex ikun jista' jiġi mkabbar l-oppju, l-oppju. Iż-żerja tal-popi li kulħadd tidaħħal fit-toqba tal-ġlek jew tal-qmis jew tal-blaws skont jekk intix raġel jew mara tista' ddaħħalha f'liema toqba trid. Għax hemm nagħmlu l-flus u għandna sidin ta' eliq jridu jieħdu l-eliq mill-bdiewa. Issa ġejja minn jira tad-deb bħal din niżraw il-ħaxixa. U jekk għandek familja ta' sitta minn nies, mela kull wieħed minn dawk is-sitta ikollu dritt ikollu erba' xtieli u jkollu dritt iġor fuqu 7 grammi tal-kannabis għax issa ħass illegali u di qed nagħmluha biex dawn ma jaqgħux vittmi u jixtru din id-droga mis-suq l-iswed. Kif jiġri f'ħafna postijiet ta' divertiment? Hemm il-flus! U jekk inti tħallin ninkabbara, allura donazzjoni għal partit tmur u donazzjoni fil-butta dak il-ministru jew dak is-segretarju parlamentari jew dak id-deputat tmur u jien inkun nista' inkabbar l-imperu unistana u jekk tmissni nieħdok il-qorti kostituzzjonali biex ngħid li inti missejt li d-drittijiet u libertajiet fundamentali tiegħi. U jien nibda ngħid min jaf xi jħossu l-imħalfin, il-maġistrati li jiġu quddiemhom dawn il-każijiet, dawn il-bejjem soċjali li qed jaqirdu lill-uliedna, li qed jaqirdu lill-pajjiżna bit-tifrix ta' droga. U nisimawom dawn il-verġni santissimi, dawn il-qaddisin fuq l-art, jinstissu fuq id-drittijiet tagħhom tal-li huma ġew issorveljati għax mexxew id-droga. Għax qatlu lin-nies bid-droga, għax kissru familji bid-droga. Nafu x'qegħdin nagħmlu. Jew ma nafux x'qegħdin nagħmlu. Jiena la qed ngħid għandu raġun l-Arċisqof ċarxi kluna, la li għandu raġun il-Prim Ministru, jew il-Ministru Owen Bonnici, jew id-deputati fuq in-naħa tal-Gvern, jew fuq in-naħa tal-Oppożizzjoni, għax l-Oppożizzjoni ma tridx tgħid jekk di tad-diliġi. Ħajkollha l-bajt l-Oppożizzjoni jekk tkun fil-Gvern. Jekk tkun fil-Gvern, e ngħidu hekk. Li tneħħiha d-liġi jew fej jitlu l-flus, fej tidħol l-influenza, fej tidħol is-saħħa għal partit li nħaddnu u għal kummissjonijiet li jiddaħlu fil-but
u l-attivitajiet diretti u indiretti li joħorġu mill-flus li jittieħdu. Inżommu ħalqna magħluq. Situazzjoni mhux tal-biki ħbieb. Traġika. Traġika. U ħadd ma jitkellem. U nafu li l-maġġor parti tan-nies ma tridx il-kannabis tiġi legalizzata. Għax dan li għatta parsi se jkun il-kontroll għada fit għada jispiċċa. Eżatt kif jaħdmu l-applikazzjonijiet mal-autorità tal-ippjanar, organizzazzjoni ta' intina enormi fil-korruzzjoni li hemm. L-ewwel għatta parsi joħorġu permess biex dal-membri tal-mafja jihdu daqshekk. U minkejja l-protesti xortajtuhom daqshekk. U wara ftit terġa' ssir applikazzjoni oħra minn daqshekk issir hekk. U hekk, u hekk, u hekk miexi dal-pajjiż. Mhijiex kwistjoni ta' korruzzjoni. Hija kwistjoni li qed noħolqu soċjetà li ħad tkun marida. Mhux se jkollha saħħa. Mhux se jkollha moħħ ċar ta' xi trid tagħmel biex ħajjitna tkun aħjar. U min qed imexxi dal-imbarazz fl-imħuq ta' tan-nies l-istess rappreżentanti tal-poplu. Ingergru u nipprotestaw ma nisimgħux u ma jippurtanix x'jaħsbu n-nies għax fejn tidħol il-qawwa tal-flus li minna rridu nsaħħu l-partit tagħna, li minna rridu nieħdu l-kummissjoni, li minna rridu nistanew aħna biex ikonna dar sbieħ, vilel, bi swimming pools u dan ngħejku ċuċati kollha. Ma jippurtanix mill-effetti ta' diżastru illi qed inġibu fuq uliedna u wlied uliedna. Mbagħad niftħu għatta parsi dal-kumplessi li sa jiswa daqshekk il-pajjiż u ħadd ma jgħid kelma verità kollha jieħdu bidej xulxin u jieħdu grok u biskuttin. Meta dawn in-nies kollha nibatuhom jieħdu fejn m'għandux għax mhux qed jitkellmu ċar kif se nikkontrollaw il-problema tad-droga fil-pajjiż. F'dan l-istadju d-direttur Emerson Royal Vella qed jgħid li biex nalaqlu u se nobdieħ. Iktbulna fuq parlament.smash@gmail.com. Grazzi Emerson Royal Vella, jiena Emmy Bezzina sakemm nerġa' niltaqa' magħkom għal-edizzjoni oħra tal-Parlament tal-Poplu. Minn qalbi nsellmilkom u ntikom il-barka divina. Grazzi.